Raġel ta' 39 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħata ordni ta' probation ta' 24 xahar wara li wieġeb ħati li ta' fastidju u weddet lill-eks mara tiegħu u fil-waqt li ta' fastidju wkoll il-bintu. Fil-qorti ntqal li t-teddid seħħ waqt argumenti bejn il-koppja u ġie arrestat u mressaq il-qorti l-ħadd filgħodu wara żewġ rapporti li saru fil-konfront tiegħu. L-imputat għandu fedina penali nadifa u fil-qorti ntqal li għandu bżonn jiġi ftihgħu wara li tkisser iż-żwieġ tiegħu. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Omar Zammit semmit kif l-imputat qatt ma kien vjolenti maż-żewġ vittmi u bekk appella għal pena ta' probation u li jingħata l-għajnuna. Intqal li waqt stqarrija li tal-imputat huwa ma waqafx jikbi. L-imputat instab ħati u ngħata sentenza ta' 24 xahar probation. Żagħżugħ Ingliż ta' 19-il sena miswieqi tressaq il-qorti wara li nstab fil-pussess ta' 18-il pakkett ta' kannabis u ġie arrestat wara li fil-jum tal-ħadd il-pulizija waqfet raġel ieħor li kienet iġib ruħu b'mod suspettuż. Fil-fatt wara li ġie mitkellem mal-pulizija, ir-raġel qal li l-imputat kien taħ pakkett kannabis b'xejn. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Brian Xwiereb spjegat li l-ammont kien ilaħħaq id-9.68 grammi. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u ngħata sentenza tas sena ħabs sospiża għal sentejn. Somalu ta' 32 sena li ma jaħdimx u m'għandux indirizz fis wieġeb mhux ħati għall-akkużi li prova jistupra mara nhar it-19 ta' Lulju u ġie mixli wkoll li żamm persuna kontra l-volontà tagħha u li kkawżala biża'. Il-prosekuzzjoni għamlet talba għal divjet fuq l-isem u l-post tax-xogħol tal-vittma li ma talba ġiet milquha. Fil-qorti ġie spjegat kif il-vittma kienet qiegħda flaqa mal-imputat meta huwa għamel avvanzi sesswali fil-konfronti tagħha. Intqal li hija mbuttatu u pruvat titlaq mill-kamra iżda huwa allegatament ta' fuq is-sufan u prova jistupra, iżda hi irnexxilha taħrab. Il-prosekuzzjoni qalet li r-raġel kienet jingħata trattament fl-isptar Monte Carmeli u nżamm arrestat hekk kif ma saret ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ordnat ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma u avżat lill-imputat li jekk jikser din l-ordni jiġi mmuntat 7,000 euro. Fil-qorti saret rakkomandazzjoni sabiex ir-raġel jitqiegħed fit-taqsima forensika u jkompli jirċievi it-trattament meħtieġ. 5 individwi u traffikant resqu l-qorti separatament wara li allegatament ippruvaw jaħarbu minn Malta. Il-5 persuni 3 nisa u 2 irġiel Vjetnamiżi li l-etajiet tagħhom ivarjaw minn 16 sa 33 sena ippruvaw jitilqu minn Malta permezz ta' van fuq vjaġġ bil-katamaran bejn Malta u Sqallija nhar is-Sibt. Il-pulizija sabu li l-persuni jistaħbew fil-kaborz tal-van. Vjetnamiż ieħor li joqgħod il-Finlandja allegatament assista lil grupp biex jaħarbu. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-arresti huma parti minn investigazzjoni aktar komplessa fejn qed jiġu osservati diversi persuni jippruvaw jitilqu minn pajjiżna illegalment. Żidet tgħid li min irid jitlaq għandu jagħmel dan legalment billi avviċina lil pulizija tal-migrazzjoni. Il-5 persuni wieġbu ħatja għal akkużi miġjuba kontrihom. Il-minuri ġie mogħtija sentenza ta' 3 xhur priġunerija fil-waqt li l-oħrajn ingħataw sentenza ta' 6 xhur priġunerija. Ir-raġel li kienet jassistihom wieġeb mhux ħati hekk kif qal ma kienx jaf li dawn ma kellhomx id-dokumenti neċessarji iżda aktar tard wieġeb ħati u ngħata sentenza ta' sena ħabs u multa ta' 5,000 euro li għandha titħallas bin-nifs kull xahar. Raġel ta' 31 sena minħal qormi wieġeb mhux ħati li nstab fil-pussess tal-kokaina u l-eroina u ġie arrestat waqt rejd mill-pulizija. Id-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest u qalet li l-imputat għandu bżonn l-għajnuna hekk kif għandu l-vizzju ta' droga. Intqal ukoll li l-imputat ikkopera mal-pulizija. Il-prosekuzzjoni m'oġġezzjonax għal ħelsien mill-arrest la darba din tingħata bil-kundizzjonijiet neċessarji wara li semat is-sottomissjonijiet il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest, depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 9,000 euro.